Imbikkem, Norbert Falzon jisqali kien għadu kif fetaħ it-tieni ħanut waqt l-eqel tal-pandemija. Kien għadu wkoll kif investa sostanzjalment f'karavan ġdid mill-Amerika, bilan li konvertih f'barbershop. Żgur l-ħadd ma dditlu minn ġo moħħu illi xi ħaġa bħal mija l-Covid illi din ma tidirx, ma tistax tmissa bidejk u tgħidlek isma' inti tittalaq il-ħanut tiegħek. Minkejja l-ostakli, Norbert ippersista biex ibiddel żvantaġġ f'opportunità. Għalli ħareġ bl-idea tal-virtual queuing u żviluppa sistema permezz ta' app. U malli l-ħin biex jaqta' xaru tkun waslitlu tinnotifikaħ l-app u jasal fil-barbershop u l-barbir jaqtalu xaru. U din ovvjament kienet rivoluzzjoni. Staqsejni dwar il-popolarità tal-barbira f'Malta, bid-bissima għalinna li ġenerazzjoni tikbar fl-età jiftakru żmien meta kien ikun hemm il-barbir tar-raħal u kulħadd kien jerħilha għandu. Tifel żgħir u raġel kbir dak iż-żmien kienet issir dejjem l-istess haircut. Mbagħad daħlet l-epoka tal-hairdressers li kienu unisex hairdressers fej ovvjament kemm in-nisa u kemm l-irġiel kienu jmorru jaqtaw xarhom għand il-hairdresser. Jgħid ukoll ix-xogħol tal-barbier m'għadux ristret biss għad-dera tax-xahar, minkejja l-lat ta' rġieli jimxu mal-moda dejjem qegħdin jiżdiedu. Għal il-kunċett tal-maskulinità fi żminijiet moderni qed tkun riflessa wkoll fid-dera tal-leħja u tal-mustaċċi. L-istatement li għandu wiċċu isma' dak il-leħja qiegħda magħmula b'dan il-mod, jiġifieri qed jiddistingwi ruħu bejn raġel u raġel ieħor. Għal-illum il-ġurnata u ħafna barbershops kemm lokalment u anke internazzjonalment. Kemm minħabba li l-irġiel saru iżjed konxi dwar il-mod kif jidhru, partikolarment minħabba l-popolarità tal-għaqad virtwali u l-mezzi tal-medja soċjali.